F'istituzzjonijiet postsekondarji l-Aġenzija setqa bħalissa qiegħda tippromuovi diversi kampanji edukattivi, fosthom kampanja tarfin dwar l-alkoħol u l-kannabis li għaddejja fl-istituzzjoni Giovanni Kurmi Higher Secondary. Matul din il-kampanja saru diversi attivitajiet u eżerċizzji li fil-qalba tagħhom hemm informazzjoni edukattiva u fuq kollox korretta rigward l-effetti u l-liġijiet li jsawru dawn is-sustanzi. Din l-inizjattiva hija parti minn investiment tal-Gvern fil-qasam ta' harm reduction, jiġifieri investiment fi programmi preventivi li jkunu effettivi u li jindirizzaw ir-realtajiet tas-soċjetà. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni u ż-Żgħażagħ Clifton Grima irrimarka li wliedna għandhom jingħataw edukazzjoni komprensiva li tgħallem il-kurrikulu iżda tħares lil hinn minn dan l-istess kurrikulu. Din niġu hawnhekk fejn propju din niltaqgħu ma' studenti ma' żgħażagħ li din jieħdu għarfien dwar dak li huma r-realtajiet hemm barra. U allura dan huwa propju parti mill-perkors edukazzjoni li jagħti l-għodda lit-tfal tagħna sabiex jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom sabiex ikollhom l-għarfien li tant huwa importanti ngħid jien essenzjali fil-ħajja ta' kuljum. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon sostna li l-Gvern se jkompli jinvesti f'dawn il-programmi edukattivi sabiex iż-żgħażagħ jingħataw informazzjoni fattwali u saħansitra l-konsegwenzi ta' ċertu abbużi li kapaċi iħallu detriment fit-tul. Qegħdin hawn biex nagħtu għarfien lil kulħadd biex ngħid hekk ovvjament hawnhekk qed nitkellmu fuq dawk li huma żgħażagħ dwar ir-realtajiet tal-ħajja. Skop tagħna huwa li jkunu attrezzati aħjar biex jieħdu deċiżjonijiet tajba għal matul ħajjithom. Permezz ta' dawn il-programmi edukattivi l-istudenti qegħdin jingħataw l-opportunità jiddiskutu suġġetti varji u li kapaċi jtejbu l-ħiliet personali tagħhom.